Il-bira ħin titkellim dwar bżon ta' ċerta riformi fil-Knisja. Ta' tinsaqsik, il-Kummissjoni li kienet waqfet mill-Kunsil Presbiterali x'snilu biex tagħmel studju dwar ristrutturar fis-segretarjat tal-Kurja, dan huwa xi ħaġa li qiegħed f'moħħok qiegħed tagħmel. Iva anke għaliex dak ix-xogħol sar, ġie diskuss kemm il-darba, issa hemm bżonn insibu mod kif nimplementaw. Mhux qed ngħid li jiena qed inħossni marbut jew fi straight jacket ma' dak li diġà ġie diskuss, ċerti aspetti nixtieq nerġa' nirrevidihom, anke għaliex ma' dak ir-rapport li huwa utli ħafna u li fih sar ħafna xogħol, hemm rapporti oħra dwar is-sezzjoni tal-amministrazzjoni tal-Kurja. U nixtieq nabbi nhom it-tnejn. B'xi mod jiġifieri għandi bżonn nagħżel tim imma t-tim tittażu skont l-istruttura li se tadotta. Ġifieri dina huwa diskors li jorbot ma' xulxin. Jiġifieri qegħdin fil-bidu ta' episkopat ġdid, inħoss li huwa l-opportunità li issa jiena t-tim tiegħi jikkorrispondi għall-istrutturi ġodda. Allura nifhem li dawn il-ġimgħat li ġejjin għalija jfissru laqgħat diversi fejn jiena nisma' mhux biss kategoriji differenti, imma anke dawk li ħadmu diġà biex ngħidulhom x'naħseb jien, nismagħhom u mbagħad niddeċidu. Inti fl-aħħar xhur kemm meta kont fil-karika ta' amministratura apostoliku żgur li kellek diversi laqat ma saċerdoti, ma laiċi, ma kappellani. Kif biħsibek forsi tirbaħ lura l-fiduċa ta' dawk il-persuni illi isom forsi kienu mhux tbedu, ma forsi esprimew ruhom nuqqas ta' fiduċa fi tmexxija ta' qablek ħanajtek. Jinnaħseb m'hemmx aħjar mill-kuntatt personali u mid-dialogu. Jiena nħossni komdu ħafna niltaqa' mal-persuni tad-demmu l-aħam. U nħoss u l-esperjenza turini darba wara l-oħra li jista' jkun li jekk nikkomunikaw bil-gazzetti se ngħidu affarijiet li nweġġgħu xulxin, mentri meta niltaqgħu witch in witch, l-affarijiet ngħiduhom imma t-toni jkun differenti, ir-riżultati jkun differenti. Issa jiena il-ġurnata tiegħi bħal ta' kulħadd hija 24 siegħa, jiġifieri hemm il-limiti fiżiċi ta' ħin anke ta' ejja jew inkella affarijiet li jien ma nażilx li jkolli imma hemm affarijiet li l-Arċisqof irid jagħmilhom bil-fors. Jiġifieri qed nipprova imma anke meta nitkellem mal-kollaboraturi tiegħi li l-ewwel qed tilaqgħet mas-saċerdoti nagħtihom priority time. U t-tieni dan ifisser li se jkolli nażel u se jkolli allura anke ċerti affarijiet inħallihom għal-ħadd ieħor. Kien hemm min anke kritika lilek personalment xi xhur ilu dawn in-nies paċi. Jiena l-istin tiegħi huwa li l-ewwel li rid niltaqgħu ma' magħhom. L-istin tiegħi. Anke għaliex mhux se ngħidu se naqblu imma almenu jkun hemm dak il-kuntatt uman li huwa essenzjali. Imma fil-fatt kont qed naħseb fuqha dan il-lejl. Għax għalkemm irqa' taħjar dan il-lejl. Marqatx jiġifieri totalment dan qomt. Uġament issed nidra meta nqum bil-lejl kemm għal bżonnijiet naturali m'hemmx għalfejn nidħol fid-dettall. Imma nieqaf nitlob ftit. U xi ħsieb ikun iberren jiġi. U l-ewwel ħsieb li ġieni propju bil-lejl dal-lejkien, isma' hemm xi saċerdoti hemm bżonn mhux iċċemplilhom taqbad u tmur li taqa' magħhom. A parti saċerdoti, kif forsi biħsibek tittekilja li xhu ta' in-nies li qegħdin jitbedu mill-Knisja? Jiena kemm ili isqof, jiġifieri anke awżiljarju, kont nagħti minimum of stanar għax ħafna drabi iżjed biex niltaqa' man-nies. In-nies Malta peress li hija gżira żgħira jivvjaġġaw b'faċilità u allura ikunu jridu jkellmu lill-isqof, jiġifieri tgħidilhom kellem id-delegat ma jkunux kuntenti. U jiena
kemm il-darba ħadd id-deċiżjoni isma' niltaqa' ma' persuna mweġġa, ma' persuna li għandha problemi, ma' persuna li tixtieq favur irid ngħidilha ma nistax. Hemm irrid niltaqa' magħhom. L-ewwel nettja tu kien sajt fuq il-polz tal-poplu. Għax inti tista' tmur f'parroċċa biex tagħmel griżma jew tiċċelebra festa, imma inti tħallt fl-istrejt jacket tar-ritwal. Jew li inti ħadd bidej xi ħadd u għedlu kelma, mentri meta tilqa' mal-persuna u tisma' l-istorja tagħha u tara d-dema fuq il-wiċċ u forsi jkollok id-dema inti wkoll. Dik hija esperjenza li ma tistax tagħmilha b'mod ieħor. Il-poplu wkoll tittisemgħu imma tħalli ħielab at home. Jiġifieri altru bniedem ġi l-kurja. U poġġejtu f'waiting room kiesħa u għala daġġi għadda mill-purgatorju qabel wasal il-ġenna biex iltaqa' mal-Isuf. U altru inti mort fiż-żona fil-post u qarar ċiftit u kellimt in-nies, in-nies ħallithom jilagħbu at home. Jien bdejt nagħmilha din mhux kemm ili amministratur apostoliku. Ġament inċempel fil-ħodu l-kappellan ngħidlu nixtieq niġi nqaddes dik iż-żona, jiġifieri ma tkunx xi festa, bandalori, mortali, banet. U nixtieq inkompli nagħmilha. Xi ftit ġimgħat ilu kritikajt il-kors ta' kana u l-andament tiegħu. Forsi tispjega naqsu tfisser x'ma sibi. Ifhimni, ikkritikajt il-kors ta' kana mhux minħabba għaliex il-kors ta' kana ġi rivedut milux u hemm skedi ġodda. Li rattina li ma nistgħux nofru dak biss, għax iltqajt fil-laqgħa tiegħi f'daw l-aħħar xhur ma' realtajiet oħra li huma realtajiet sbieħ ta' formazzjoni ta' talb li kollhom ukoll għarajjes jiżgħażagħ li jkunu jridu jiżżewġu li lest joffrulhom preparazzjoni għażwieġ. U l-importanti li jkollu l-elementi kollha ta' formazzjoni neċessarja, ma jiena lest nikkonsidra li nakkredita esperjenzi oħra alternattivi għal korsijiet ta' kana. Ifisser li għażwieġ wieħed irid jipprepara. Ma mhux bil-fors bl-istess mod. Importanti li l-preparazzjoni tkun mixja sabiħa li twaslek għas-sagramentu ta' żwieġ. Il-biraħ semmejt il-Knisja tirreġistra deficit ta' 9 miljun euro. Jo 400,000, ma hemmhekk qiegħdin. U xi ħaġa li qed li trid tindirizza. Tinkwetani ħafna. In-nies jew xi nies jgħidulek illi dejjem isemmu li l-Knisja għandha l-artijiet, għandha l-assi. Ma għandix iżjed għaliex aħna 20 sena ilu bl-agreement ta' 93, il-proprjetà kollha li mhux għall-użu pastorali għaddejnija lill-istat u għamilna tajjeb. Li ġara huwa li l-istat tagħna bonds li kif tafu sa 15 sena ilu kienu jirrendu 7%. Illum qed jirrendu 2%. Jiri fejn il-proprjetà għoliet dak li tagħna minn flok ħadaqqa. U allura l-introjtu li ġi kkalkolat meta kien hemm dal-iskambju madux dej. Biex najdu, the sums don't come, don't turn. U dan ifisser, għax dan jafat, ġifieri għaddit minnu id-dinja kollha, ġed ngħid aħna. Imma dan ifisser li inti trid tagħmel l-ekonomija. Issa minn fej, żgur li mhux se nagħmel l-ekonomija mid-dar tal-Providenza jien. Mhux se nagħmel l-ekonomija minn riabilitazzjoni tad-drogati. Napprezza ħafna mela l-istat jgħinni biex daw is-servizzi nkompluhom. U jiena nixtieq nirringrazzja wkoll l-istat Malti tal-għajnuna. Imma nifhem li fejn hemm spejjeż li aħna nistgħu nevitaw, għandna nevitawhom għax jiena nħossni responsabbli dawk mhux flusi. Huma flus il-poplu. Jiena namministrhom. L-Ingliż hemm din il-kelma steward, li inti afdat imma l-hom biex tikol il-baqra,
Semmaj, tiħu l-ħalib. Ma jkina nikol l-baqra, mbagħad nispiċċaw b'xejnu, ġifieri. Ma nistgħux nibqgħu niklu minn ġewwa.